Nilqakom għal Fitness Majestica, drajtuni issa suppost diġà għamiltu xifti warming up, jew ikler infakkarkom l-importanti tagħmluh espeċjalment qabel jibda l-programm. Xi ftit mixja jekk għandkom treadmill jew rota jew airwalker jew ftit equipmenti ħolli tistgħu tollu ftit il-heart rate ħalli bekk il-workout ikun tajjeb u komplut. Kif qed intaraw għandi step jew kont qed intużaw xi tip ta' kaxxa jew għadba jew xi ħaġa soda, l-importanti li tkun soda biżejjed biex illum titilgħu bil-wieqfa fuqha, ġifieri jaraw intom x'kont qed intużaw. Dumbbell irid tkun ftit żgħira tqila mhux l-eħfef forsi li għandkom speċjalment dawk li forsi għandhom aktar minn dumbbell waħda bħala piżijiet differenti ħanagħmlu dumbbell snatches. Mela, il-warming mhux il-warming up diġà lest, ħanabdu l-ewwel exercise li huwa dumbbell snatch minn isfel għal fuq. Bidlu lid mis-suqa mal-art minn isfel dritta għal fuq. U minn daw ħanagħmlu 30 repetition. Tistgħu tbidlu anke mal-artu, ġifieri araw intom kif drajtu tagħmlu l-moviment. 30 dumbbell snatches, minn hemm ħammorru għall-għadba jew l-step jew l-tarġa li għandkom u ħanamlu 20 step-ups. Dejjem bidlu s-sieq ma' kull rep, ġifieri intom qegħdin taħsbu daqsxejn li ma sieq telet u li ma jmiss. 10 fuq kull naħa, 20 step-ups. Kif tlestu 20 step-ups, ħanamlu 1 minute, ġifieri jaraw li kolkom xi tip ta' stopwatch jew xi timer ħdejkom, minuta jogging on the spot. Jekk għandkom treadmill tista' tużawha wkoll, jekk għandkom xi rota tista' tużawha wkoll, minuta fuq il-ħin. Min forsi jippreferi ma jagħmilx daqshekk imbagħad tista' jagħmel marching on the spot. Tajjeb xorta, nagħlu ftit iktar il-heart rate f'nofs il-workout u qatt qed nużaw weight u qatt qed nużaw body weight exercises ukoll. Ħan nirrepetuhom għal tliet darbiet. Mela neġu nibdew mill-bidu, dumbbell snatches minn isfel għal fuq. Bidlu lid minn isfel titla' magħkom u għolluha fuq raskom. Niżluha bil-mod il-weight importanti li jkun dejjem viċin tagħkom. U għolluha l fuq. 30 reps, 20 step-ups. Wara 20 step-ups ħatamlu 1 minute jogging on the spot. L-istess ħarġ lejn l-arloġġ, araw xi timer. U ħatamlu 1 minute jogging jew marching on the spot. U daw ħadd irrepetuhom għal 3 sets. Min irid forsi jagħmilhom għal 5 sets jista' wkoll, ġifieri araw intom kif tħossukom bħala fitness level jew bħala konfidenza fil-workout. Kif tlestu dawn dan il-workout tal-lum ta' issa għax għandkom xi ħaġa oħra żgħira wara, ħodu ftit ilma, ħodu ftit żgħira nifs, u mbagħad xorta ħannużaw l-għadba għaliex se nagħmlu split squat. Kemm infakkarkom ftit x'se nagħmlu split squat u mbagħad ħatamlu qabża żgħira. Split squat u qabża żgħira. Split squat araw il-bilanċ u qabża żgħira. 10 repetitions fuq kull sieq u mbagħad bidlu s-sieq u ħatamlu l-istess. Tinżlu ftit, tinżlu u titilgħu. Tinżlu ftit, tinżlu u erġa' waqbżu. 10 fuq kull naħa, jiġifieri kull darba li tinżlu u qabża dik tiġi 1 rep. Għandkom 10 fuq kull naħa u mbagħad ħanamlu split deadlifts. Jiġifieri ħatinżlu u titilgħu. Inżlu għawdu fit is-sieq u titilgħu. 10 l-istess fuq kull naħa, bidlu s-sieq. Tistgħu iżommu l-weight ħdejkom ukoll. 10 fuq kull naħa tidu tħossu l-effort ġej minn naħa ta' wara tas-sieq li qiegħda mal-art. U daw ħatamlu 10 wkoll. U ħadd irrepetuhom għal tliet darbiet. Mela kemm infakkarkom daqsxejn għamilna fl-aħħar biċċa id-dumbbell tista' tużawha wkoll. Split squat u hop. Dik tiġi 1 rep. Split squat u hop, dik tiġi 1 rep. 10 fuq kull sieq. U mbagħad għandkom split deadlifts. 10 fuq kull sieq. Repetuhom għal tliet darbiet. Jinna rakomada għal aktar fitness maġestika.